Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, uħu l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru minn tad-dawl. Ġesu jitammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw it-tieni misteru tad-dawl. Ġesu jwettaq il-miraklu fit-tiġ ta' Kana u juri l-glorja tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw it-tielet misteru tad-dawl, Ġesu jxanda l-saltna talla u jsejjaħ għall-konverżjoni. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna,
għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek fridna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw reba' misteru minn tad-dawl, Ġesu jitbiddel fuq it-tawwar. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek fridna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl, Ġesu jwaqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talbtana, dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħluwa ta' matana, slim għalik li kinajtu, aħna turufnatu li teva, li lek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnamenti lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnobietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnobietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistruħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistriħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistriħu fis-slim. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal tana, Kristu l-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Santu Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om li żed safja, itlob għalina, Om li żiet nadifa, itlob għalina, Ommu Verġni, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tissoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġib, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob
اطلب علينا xebba li tissoq kull qima, اطلب علينا xebba li tissoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok knina, اطلب علينا xebba dejjem marbuta mal اطلب علينا mera tal-qdussija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħtana, اطلب علينا ammara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا ammara ta' kull grazzja, اطلب علينا ammara ta' kull tiba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' Lavorju, اطلب علينا dar ta' Deb, اطلب علينا arka ta' rab tal-ġdida, اطلب علينا bib ta' sema, اطلب علينا kewkba ta' filgħodu, اطلب علينا saqqa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midinbin, اطلب علينا farax tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rosarju Mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, اغفرنا نطلبوك ملي ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك ملي ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. هنا لينا Taħt il-ħarsin tiegħek nistkellmu mqazzom Alla, twarab x'talbna fil-ħtiġijiet tagħna, iżda ħlisna dejjem minn kull periklu u xebba glorjuża u imbirka. Nitolbu. U Alla li liben il-waħdini tiegħek bil-ħajja il-mewt il-qawmin tiegħu, għalanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Għatina nitolbuk li aħna u naħsbu fil-misteri ta' Rożarju Mqaddes tal-Verġni Marija, nimxu fuq kull ma fihom u naqilu kull ma jwedu bi Kristu Sidna. امين Il-mulej ma'kum, ومياك كل iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. امين